Il-Kardinal Robert Prevost li għadu kemm inħatar il-kap tal-Knisja Kattolika Rumana bħala s-suċċessur tal-Papa Franġisku, żgur se jiffoka ħidmietu fuq il-paċi u l-edukazzjoni fost il-ħafna valuri tal-Ordni Agostinjana li ġej minnu. Dan kien kliem Father Hilary Taliaferro Agostinjan ukoll f'intervista esklusiva ma' One News. Il-patri tant maħbub f'pajjiżna anke għax magħruf għall-ħidma twila tiegħu partikolarment ma' dawk l-aktar vulnerabbli f'pajjiżna, spjegalna li anke jekk Prevost ma kienx mill-aktar favoriti li jilħaq Papa u dejjem hemmen li xi darba qatt ikun hemm kap ġej mill-istess ordni tiegħu. Dan issa seħħ u kemm hu kif ukoll il-bqija tal-Patrijiet Agostinjani jinsabu ferm ferħana. Nħossni gburi u għaliex din hija l-ewwel darba li kien hemm Papa Agostinjan. Xi ħaġa forsi li ftit kienu qegħdin jistennewha, dan kien wieħed mill-outsiders. Però jien fil-qalb tiegħi dejjem hemmint fih dal-bniet li għandu l-kwalitajiet tajbin biex ikun is-suċċessur ta' Papa Franġesku. Father Hilary nota kif il-Papa Leon 14 se jkun qed iwettaq ħidma effettiva mhux biss minħabba l-valuri Agostinjani tiegħu, imma wkoll minħabba l-fatt li dejjem niżel fost in-nies u ħass il-pols tal-vulnerabbli mhux l-inqas f'pajjiżna. Iva, kif qed ġie diversi drabi hawn Malta. Mhux Malta, id-dar id-dinja kollha għalhekk jiena ngħid li kien adattata għal biex jieħu post Papa Franġesku. Għaliex ġa għandu il-pols tad-dinja f'idejh. Kif issa u magħruf sew Robert Prevost żar Malta kemm il-darba bħala kap tal-Agostinjani, kif ukoll bħala kardinal iżjed riċenti, kien ovvju li ma setax jonqos li wkoll iżur il-Millennium Chapel f'Paċeville, immexxija minn Father Hilary u l-kunventi tal-Ordni Agostinjana li għandna. Ġi Malta għaliex hu bħala ġeneral tal-Ordni għatta da 12 sena tista' tgħid idur id-dinja kollha kull fejn kien hemm l-Agostinjani mar iżur. U hawnhekk ġie diversi drabi. Ġie fil-Millennium Chapel, mar il-kulleġġ tagħna, dar il-kunventi kollha, kellu laqat magħna personali u anki bħala provinċja. Jiġifieri lilna jafna tajjeb, mhux lili biss, imma lill-Agostinjani kollha ta' Malta. Naturalment fuq fom kulħadd jibqa' l-fatt li s-suċċessur tal-Papa Franġisku se jkollu għadma jibsa x'jomod la darba dan ħalla legat b'saħħtu ta' ħafna ġid partikolarment ma' dawk l-aktar batuti u emarġinati u spiċċa daħal fil-qlub ta' miljuni u fidili wkoll ferm aktar minn papijiet oħrajn li ġew qablu. Jiena dejjem kont ngħid li min se jkun wara Papa Franġesku se jkollu biċċa xogħol jibsa. Għaliex jien kelli affett kbir leħ għal mod kif kien imexxi l-Knisja, għal vuċi tiegħu importanti fid-dinja, speċjalment dwar issues bħal il-paċi li tant saħaq fuqha il-faqar, in-nies warbin. Father Hilary kellu dan il-messaġġ ta' fiduċja x'jaddilna fl-aħħar. Jiena nemmen li dal-Papa se jkun il-bniedem kruċjali biex iressaq id-dinja l-paċi.